Ġesu ħa l-ħobż u birku u qasmu u taħ lid-dixxiepli u qal ħudu kulu dan hu ġismi. U ħa l-kalċi u żħajr tawulhom u jgħid ixorbu il-koll minnu. Għax dan huwa demmi tat-Testament il-ġdid li hu mxerred għal ħafna għal maħfra tad-dnubiet. Għax iżda jien ngħidilkom minn issa l quddiem ma nixrobx minn dal-frott tad-dilja sa dakinhar meta nixorbu ġdid magħkom fis-saltna ta' missieri. Ġesu għażel ikla sempliċi ta' ħobż u imbit biex juri lid-dixxiepli tiegħu li huma tiegħu, li huma ta' ġewwa, li huma l-ħbieb tiegħu u li għalihom kien se jmut biex jikseb il-maħfra ta' dnubiethom. Ikla sempliċi, ftit ħobż, ftit imbit. U għalilhom isma' ħanejdilkom kif inhi, ma nixrobx iktar minn dan il-kalċi, minn dan il-frott tad-dilja, għax kien jaf illi dakinhar fl-għaxija kienu se jitraduh u se jaqbduh u joqtluh. Imma fl-istess ħin, aħna ngħidulha di last supper l-aħħar ċena, fil-fatt ma kienet l-aħħar ċena sakemm Kristu ħajkun fuq l-art. Imma hu kien jaf illi qatt jixrob jerġa' magħhom ġdid meta jkun fis-saltna ta' missieru. Kristu kien jaf li se jmut, Kristu kien jaf illi se iqum ukoll mill-mewt. U l-apostli ċertament ftakru dak il-kliem aktar il-qudiem f'ħajjithom meta kienu jafu illi s-salib ma kellux ikun it-tmiem imma minħabba il-qawmien ta' Kristu kien hemm tama. 15 ilu morna il-Mużew tal-Arkeoloġija il-Belt. Tidħol fih dan u tidħol f'dinja oħra. Tidħol fil-Malta tal-passat. U tara l-artifacts tagħhom, statwetti daqshekk vera sbieħ u tidħol fid-dinja tagħhom. Fost l-affarijiet li hemm esibiti fuq hemm esibizzjoni tal-muniti. Żmien l-Ingliżi, żmien il-Kavallieri u sansitra anke sa żmien il-Kartaġiniżi. U ħadna gost narawhom ġon vera, imma l-aktar set mill-muniti li oġobna kien is-set ta' żmien ir-Rumani. U tara Tiberius Augustus. Caesar Augustus u Caesar Tiberius huma ż-żewġ imperaturi, wieħed ta' meta Ġesu kien għadu tarbija u l-ieħor ta' meta Ġesu kien ħaj. U bdejna nispekulaw naqra tipo min jaf jekk dawk il-flus għax kienu fidejn Mattew li kien pubblikan fit-taxxi li kien jiġbor jew kienx dik il-munita li Pietru ħallas it-taxxa biha. Ir-realtà ta' dawn il-biċċiet ta' oġġetti ħaduna lura fi żmien u r-realtà tal-eżistenza ta' Ġesu, l-avvenimenti li ġraw, kważi missabidek. Oġġett li jfakrek fil-passat, l-ikla tal-mulej ekki u ferm aktar minn munita. Illi toħodna lura biex tfakkarna illi Ġesu miet u bata għal fidwa tagħna. Bħalma l-apostli dak iż-żmien kielu u xorbu ma' Ġesu biex Ġesu jesprimi l-unità tiegħu magħhom, hekk Ġesu qed jagħmel magħna illum bil-ħobż u l-imbit. Hemm din ir-rabta ma' dak li ġara fil-passat. Però wkoll xi ħaġa li l-flus ma jistgħux jagħmlu, l-ikla tal-mulej tagħtina wkoll tama. Għaliex lura ma nistgħux immorru. Imma Ġesu għalilna jiena qed nixorbu ġdid fis-saltna tal-missier. Għad jiġi żmien meta litteralment se nkunu ma' Ġesu.
u nixorbu miegħu u nixxierku miegħu. Dik hija l-wiegħda tiegħu, dik il-wiegħda sas-seħħ fiċ-ċert. Amen.